Mela, insellmulkom, Antonello Bella jisellmilkom u jilqakom għal dan il-post-match reaction, l-lum il-reazzjonijiet ta' wara l-Grand Prix ta' l-Italja u l-lum kif qegħdin taraw minn ixqiegħed waħdi il-għaliex miegħi wkoll għandi l-Christian Tal, supporter tal-Ferrari u rappreżentant ta' Velocity Sports Racing illi il-lejla wkoll ser ikun qiegħed jgħaddi xi ftit kummenti miegħi fuq dak kollu li rajna ġewwa Monza. Tellieqa illi rat prattikament is-soltu rebbieħ Max Verstappen imma qabel ma nibdew bħas-soltu ejja ħalli naraw ftit ir-riżultati illi kellna ġewwa l-Autodromo Internazzjonali di Monza. Max Verstappen kif qed ngħidu jirbaħ il-Grand Prix ta' l-Italja u fit-tieni post insibu lil Charles Leclerc fuq Ferrari u t-tielet post għandna lil George Russell fuq Mercedes. Carlos Sainz jispiċċa ir-raba fuq Ferrari wkoll fil-ħames pożizzjoni, Sir Lewis Hamilton fuq Mercedes is-sitt post, Sergio Perez Red Bull is-seba' post, Lando Norris fuq McLaren it-tmien post, Pierre Gasly Alfa Tauri id-9 post fid-debut tiegħu se nitkellmu wkoll fuq Nick De Vries fuq Williams u fl-10 pożizzjoni Zhou Guanyu tal-Alfa Romeo. It-tieni McLaren ta' Daniel Ricciardo tirtira flep 47 bi problemi fil-power unit. L-aktar leb veloċi tat-tiġrija għamilha Sergio Perez, il-Mexico jagħmel ħin ta' minuta 24.030 u għalissa wkoll nistgħu nifqu hawnhekk diġà qed naraw xi kummenti fuq dik li personalment ħanibda nitkellem naqra jiena hija tmiem anti-climax illi kellna illum fejn wara l-irtirar ta' Ricciardo ħarġet is-safety car u nistgħu ngħidu hekk baqgħet hemmhekk sal-aħħar u fil-fatt fost il-kummenti li qed nara Clayton Healy illum mhux problema li nagħlqu t-tellieqa taħt is-safety car u Joseph Calleja din kienet prova ta' kemm ittieħdet deċiżjoni ħażina is-sena li għaddiet f'Abu Dhabi. Biss biex nibdew nitkellmu naqra fuq it-tellieqa l-ewwel xejn, Chris, merba sa fl-aħħar inti wkoll tlabtni li tieħu sehem f'xi wieħed minn dal-post reactions li jkollok sa fl-aħħar illum sibna l-okkażjoni biex indaħluk, ovvjament naħseb il-tnejn li aħna m'għandniex għalfejn nkunu kuntenti bir-riżultati illi ġibna, inti ovvjament minħabba illi għal darbohra Verstappen rebaħ ewejn darba jiena il-għaliex naħseb li l-McLaren ġbarna ftit wisq fejn tidħol il-punti illum meta tqisu wkoll iċ-ċirkostanzi illi kellna, però fimni biex anke nibdew naqra mill-bidu lil mis-safety car superjorità skjaċċanti għal darbohra min-naħa ta' Max Verstappen. Fil-fatt anki qiegħda xi kol tajb ngħidu li jien u Chris qegħdin f'ċett ma' diversi nies ta' Velocity li minn hawn nixtieq li nsellem bdejna ngħidu f'kemm Verstappen ser jirnexxielu jaħrat lil kulħadd. Chris, m'hemm xi tgħid, naħseb li dis-sena Red Bull anke f'Monza u rew li klassi għalihom biex nibdew minn hemm. Nsellim lek Antonello, kum qed isegwina. Kif qed tgħid inti fimni, d-dominanza ta' Red Bull dis-sena kienet xi ħaġa ovvja. Forsi mhux mill-bidunet, imma naħseb kif qabdu deħlin l-upgrades u bdew jirranġaw ċertu flaws li kellhom fil-karozza kienet wisq evidenti li at least on pure speed ma kienx hemm m'hemmx ħajr ħlif tgħidilhom prosa, jiġifieri m'hemmx ma tistax laħaq magħhom. Sempliċement on pure speed. Jiena għaddiet ta' Monza kif taf inti li l-ħabbar ta' anzi to be fair ma kienx daqsa gravi, għaxsebt li ħajkun xi ħaġa kienet tkun għar. Ħadna l-pożizzjoni ġibna t-tieni post, ġifieri at least nofsa mimlija tazza, però ovvjament at this point kienet sabaħ sempliċement għax nitfuha, jekk nitfuha. Ma kienet ovvja, ġifieri ma kienx hemm ovvja, jekk isir xi żball forsi jew xi mechanical failure tajt forsi li kien jirbaħa għax kien second best, imma
that's what it is. He was second best Leclerc hawnhekk, jiġifieri ma kienx hemm fejn tmur iktar. Le, biss ukoll apparti il-fatt li ġibtu podju, jien pereżempju sawi oħra li kellu tellaqa tajba llum kien Carlos Sainz li minn hemm wara nexxielu anki prattikament jaqbeż diversi karozzi b'faċilità kbira meta tqis illi wkoll forsi si beda minn lura Volderi ma nafx jiena fil-fema tiegħek u jiena kont minn flokok supporter tal-Ferrari fiċ-ċirkostanzi attwali naħseb li għandi nkun sodisfatt bit-tieni u r-raba'. Iva. Ifhimni, Sainz kellu tellieqa fejn ovvjament il-karozza kienet iktar superjuri għall karozzi li kellu qudiemu. Naħseb bħala decision making bil-pace li kellu kienet iktar faċli. Leclerc għalkemm beda fl-ewwel pożizzjoni kien jaf li jrid jivvinta xi ħaġa, jrid jinqala xi ħaġa għax da kif qed ngħidlek pure pace qatt ma seta' jlaħaq ma' Max. Fil-fatt kien ġej, jekk missier żbax 1.9 seconds kien qiegħed qabel il-virtual safety car. Eżatt. Jiġifieri d-deċiżjoni li ħaf dak li għamel xi ħaġa differenti milli kienet ovvja li ħajamel Max. Daħal ċans daħal u mat-tieni pit stop ma' pit stop ta' Max qabżu b'xi 10 seconds jekk missier żball. Ma kien ovvja li mhux ħajamel sal-aħħar ovvjament imbagħad. Jiġifieri Sainz għamel telqa tal-ġen. Sainz għalija llum masterclass kienet. Ġifieri kellu ħaffarijiet favori għax kellu karozza tajba, imma ovvjament jiġifieri aħna ovvjament dak naraw sena sieħa kif bdejna u kif mal-andament nofs il-kampjonat u kif qed nispiċċaw fl-aħħar ovvjament. Tista' tkun kuntent biex ngħid ma nkunx negattiv. Fuq it-telli għallum issa u mbagħad jiġifieri waqt tissemmi kelma masterclass. Illi fuq ser naqbad fuq wieħed mill-argumenti prinċipali illi kellna fuq it-tiġrija tal-lum u fil-fema tiegħi jekk hemm bniedem li llum għamel masterclass vera li ma ġiex mal-ewwel tlieta imma Nick De Vries tanta roba fuq Williams da is-sibt filgħodu kien qed jieħu l-kafe fil-motorhome tal-Mercedes li moħħhom qiegħed bħala t-tielet sewwi jirċievi telefonata għaddilna waħda aqsam il-padok għax hemm Albon qabditu l-appendix u ser toħodlu postu 9 post illi l-ewwel qed jiġġustifika t-talent enormi li għandu dan is-sewwieq li ma ninsewx li huwa champion tal-Formula E. U t-tieni jekk dan kien job interview għal dak it-tieni siġġu tal-Williams naħseb illi għaddih with flying colors, Illum naħseb xalu l-butos kollha fuq De Vries. Jiġifieri jekk ma jsib sit is-sena d-dieħla da kif dejjem ngħidu bejnietna hemm nies illi qast ikkumparhom ma' ċertu drivers illi jitlu biex jieħdu ċans kif għamel De Vries illum, jiġifieri hemm nies qegħdin hemmhekk għall-isponsor hu, jiġifieri. Dik il-verità, kien fin-naħa l-oħra tal-garaxx tal-istess De Vries ħanejdu hekk għaliex. Jiġifieri. Anki l-lum Latifi beda l-10 spiċċa 15, biss De Vries anki żamm diversi sewwieqa warajh u għalkemm kien f'DRS train ukoll jidher li anki kellu l-żu warajh iva. Eżatt, kellu għal-ħin twil. Alonso jidher li. Wera x'jafu ġifieri, da wera li under pressure kif performed. Fej kellu bżonn jafas u jżomm pożizzjoni tiegħu ġifieri wara li jaf. Il-karozza l-ewwel darba li daħal Grand Prix da f'Monza not the easiest of the Grand Prix li titfal fihom bħala reserve driver, ġifieri. Da wera li driver tajn. Jiena nikkumpara forsi fil-ċokon tagħha nikkumpara bħalma wara li huwa driver tajjeb Russell meta ħadd ċans mal-Mercedes. Da ġieħ ċans mill-Formula 2 minn third driver daħal isuq darba mal-Williams u wera li he outperformed on pure pace lil-Latifi, easy. Daw kieku daw id-drivers kellhom, kieku dan it-tim kellu bħala drivers l-Albon u lil De Vries. Ġabru ħafna aktar punti milli għandhom Latifi żgur għax Latifi he's there for the sponsor, dik hija the sad reality of the sport. U fil-fatt naqbel miegħek u hekk hawn xi supporters tal-Williams li anki jixtiequ jgħidulna tagħhom fuq De Vries fil-free li tikkummentaw bħalma tikkummentaw diversi nies qed naraw ukoll supporter wieħed minnhom tal-Williams li qed jimmarka li qed jarana Vince Lu forsi jixtieq jgħidilna naqra wkoll tiegħu fuq dan iż-żagħżugħ Olandiż illi naħseb m'hemm ebda dubju li issa qegħdin nistennew
li team manager Just Capito jagħmel l-announcement tiegħu illi ser ikun appuntu De Vries li huwa diġà il-favorit li jieħu t-tieni siġġu tal-Williams is-sena d-dieħla. Iva naqbel miegħek fil-fatt Chris illi Albon u De Vries setgħu kieku saqgħu tnejn li huma ġabu l-punti u fil-fatt anki jekk il-Williams fil-klassifika tal-kostrutturi għadhom ftit lura x'kun għandhom huwa biss 6 punti biss illum kien ċans tajjeb illi japprofittaw u kif il-fatt għamlu ġabu l-punti b'De Vries u probabbli b'Albon kienu iġġibu iżjed. Sewwi oħra li kellu telqa tajbu li semmejt inti wkoll Chris kien Russell illi għal darb'oħra wera li huwa Mr. Konsistenza podju ieħor għal dan is-sewwieq Ingliż illi wkoll tajjeb ngħidu illi kiseb il-raba podju fl-aħħar 5 tiġrijiet ma out of trouble u naxxilu anki iġib it-tielet post wirri oħra tajba minn George. Ħanejdu hekk. Iva, ifhimni Russell għamel li seta' jagħmel, ġifieri fej forsi fit-tliela oħrajn konna ngħidu l-Mercedes forsi fil-qualifying mhux daqshekk imma bħala race pace dejjem tmur aħjar. Naħseb illi bil-limitations kollha li għandhom f'dal Grand Prix at least huwa podium meritatissimu xejn ta' barra minna fis-sens ma kellux l-ebda rimonti ma kellu xejn. Ġifieri he was there, żamm postu, ġab podium ieħor, ma nafx li ma numru ta' dis-sena, l-raba wieħed fl-aħħar 5 u is-seba' wieħed dis-sena. Ġifieri driver ta' first team. Jiena Russell kien meta kien mal-Williams kont ngħid li dan huwa driver ta' ħafna ġifieri. Fl-aħħar qed juri xi jaf. Sfortunatament il-karozza dis-sena ili nitkellem kontrija għax il-Mercedes kien qosu kol dis-sena kif kollha ħares ġifieri xorta nibqa' ngħid illi. Qed ħabtilkom il-bieb hemm. Eżatt. Għalkemm ħafna jmeruni ġifieri imma jiena qed nibqa' ngħid. Hawnhekk il-Ferrara kienet tajba. It was clearly the second best car. Però f'Grand Prix oħrajn kien hemm Grand Prix. Id-deċiżjoni li jsiru plus il-performance il-race pace ma jkunx adattat. Jiena naħseb illi l-aħħar 5 mhux ħanqogħdu attenti. Għavori naqqa partikolari Grand Prix tifala, li ġifieri ħanaraw. Imma noqgħod attent kieku jiena. Infatti qed nara kumment mingħand il-ħabib tagħna Jake Sammut illi wkoll nixtieq insellem fejn qed jgħidilna li George Russell qiegħed hemm għat-tieni post fil-kampjonat u ħalli nagħtu naqra ħarsa lejn is-sitwazzjoni fl-ewwel postijiet bħalissa u naħseb illi Jake għandu punt dan il-għaliex. Max Verstappen jinsab l-ewwel bi 335 punt u mbagħad għandna lil Charles Leclerc b'219, Sergio Perez 210, George Russell 203 biex nkomplu wkoll għall-battalja tat-tieni post. Imbagħad għandna lil Carlos Sainz 187, Sir Lewis Hamilton 168, Lando Norris 88 u Esteban Ocon 66. Daniel Ricciardo jinsab fl-14 post b'19 punt. Biss meta tqis li hemm 16 punt bejn dawn iż-żewġ tliet sewwieqa qed ngħidu Leclerc, Perez u Russell, jekk hemm il-darba George sejb għajżhom dil-konsistenza naħseb illi sew iċ-Ċali u sew il-Mexico jridu jħarsu warahom sew. Iva, vekku. Ifimni, il-konsistenza dik li, Leclerc ifimni kemm kellu karozza tajba ħafna speċjalment fil-bidu. Għamel faws kbar, saru faws kbar min-naħa tal-garaġġ tal-Ferrari, ġifieri żammew lura a big chunk of points huma ġifieri. Russell min-naħa l-oħra, naħseb kemm jekk kellu retirements wieħed kellu naf fiċ-ċert dak l-accident li ġara fej Silverstone kienet mhux se jeżbal. Silverstone eżatt, il-bqija. Ma tantx kellu xi ġifieri da, plus il-podiums li ħaqqu fimni. Jiena l-isports tifhimni. Diment li m'għandix ċans niġġieled tal-kampjonat jiena min-naħa tiegħi anke meta l-Ferrari ma kinux tajbin dejjem kont insegwi ċertu affarijiet għas-sabiħ tiegħu l-isport. Ġifieri u drivers bħal daw li ġew emerġew minn timiet bħal Williams kienu diffikultà kbira llum il-ġurnata qegħdin hemmhekk
jiġġieldu mat-top 5 drivers, tieħu pjaċiru. Bħalma tieħu pjaċir, bħalma daħal De Vries illum u għamel telqa tajba ġab il-punti. Turi li hemm it-talent qed jistenna barra biex jidħolu. Eżattu fuq kollox, nafu wkoll li l-futur tal-Formula 1 huwa fidejn sodi permezz ta' dan il-podju ta' Russell. Biss ħalli nkompli fuq l-argument li għadda Jake. Ma taħsibx li jekk trid il-futtini post anki fis-sewwieqa imbagħad naħseb li fil-kamp tagħkom tal-Ferrari li jintalbu naqra Rius, eżempju Binotto u Michaels. Iva, ifhimni, jiena kont wieħed taf kif kont nitkellem miegħek fil-bidu. Mill-bidu tal-istaġun kien hemm expectations kbar, kienu qal ħadmu fuq għall-karozza u nħela ħafna ħin fuq il-karozza ta' dis-sena biex ikollna prodott tajjeb. U hekk kien, ekku l-potenzjal hemmhekk kien. Biss però as we go along indunajna li hemm ċertu mismanagement li b'xi mod tissolvihom. Sakemm seddhom tissapporti tlifna kampjonat. Issa forsi ngħid li mhux Binotto, jiena naħseb li hemm iktar nies il fuq minn Binotto li forsi ċertu changes ma jridux isiru għax hemm ċertu abusija ta' ras fint. Imma jekk mhux se jsiru changes ħed qabel l-istess nies, ħabqgħu jsiru l-istess żbalji banali. Għax diki. Żbalji kif qal Rosberg il-Grand Prix li għadda, għallhom F2 u F3. Ħafna drabi jagħmlu pit calls aħjar minnhom. Ma tistennihomx ċertu affarijiet, ngħiduhom bejnietna nħen dilettanti. Le, 100%. Ġifieri U dak isiru ċertu managerial changes. Biex anke nsaħħa l-argument tiegħek, speċi intom tbatu minna u anke l-McLaren nbatu minna voldi. Iva. Ara, isu minn mindu qabda ġejja ċertu pressure fil-bidu għedna. Issa l-oħra kienu jagħmlu żbalji anke ta' pit stops. The pit stop itself jiġifieri, dis-sena tranġaw ħafna. Rari rajna pit stop ħażin bil-ħin. L-ewwel fil Grand Prix rajna kambjament għall-aħjar. Imma mat kif qabda ġejja l-pressure, bdew isiru l-iżbalji. Bdew jindunaw li Red Bull kif tranġaw ċertu defects li kellha fil-karozza bl-updates li bdew ġejjin from the second or third race hekk mhux sejjer żball. Daw qabdu ġejjin, qabdu jsiru ċertu żbalji illi dak il-ħin li għandek bżonn tagħmel quick call biex tieħu vantaġġ minn is-sitwazzjoni, ma kinux kapaċi jagħmluha. Jiġifieri ħaqhom qegħdin fejn qegħdin il-Ferrari, forsi kien ħadu deċiżjoni aħjar, forsi mhux Grand Prix ieħor jitlest tal-kampjonat kif fil-fatt se jiġri. Lex infatti jekk ukoll nerġgħu naraw naqra iż-żewġ klassifiċi issa nibdew b'tas-sewwieqa. Verstappen għandu ċans tajjeb illi jirbaħ il-Grand Prix jekk hemm il-darba Verstappen għandu ċans jirbaħ il-kampjonat jekk hemm il-darba jirbaħ f'Singapore u Leclerc ifalli. Min-naħa l-oħra jekk nagħtu ħarsa lejn il-klassifika tal-kostrutturi, Red Bull 545, Ferrari 406, Mercedes 371, Alpine 125, McLaren 107 u Alfa Romeo 52. Ir-Red Bull tista' tgħid f'Singapore ikunu champions ta' dan il-kampjonat għall-ewwel darba mill-2013 u mbagħad naraw naqra l-battalja għat-tieni u għar-raba kif eventwalment se tiżvolġi. U qed nitkellmu fuq ir-raba post ħan nitkellmu naqra issa fuq il-tellieqa tal-McLaren illi fil-fema tiegħi meta tqis illi waqaf Alonso u Ocon ma kien imkien ġbarna ftit punti. Issa vera li Ricciardo waqfet l-karozza problemi fil-power unit. Imma ifhemni, u kellna ċans tajjeb illi nġibu l-punt illum, biss ħan nitkellem għalija, jiena ma jinkuntent xejn bil-wirja tal-Max illum, Lando Norris telaq ħażin ħafna, Ricciardo b'xi mod irnexxielu jżomma, u mbagħad għal darb'oħra kien hemm froċa sħiħa fil-pit stop ta' Lando illi swietna żgur ġiex postijiet illum naħseb il għaliex anke meta kont qed tara l-pass jiena fil-fatt ukoll qed insegwi apparti t-telqa propja il-kamera kars tas-sewwieqa u l-ħinijiet bħala ħinijiet Lando kien qed jimmeċċja sew lil Hamilton kif ukoll lil Perez.
Voldiri jiena fil-fema tiegħi tellieqa diżappuntanti ħafna minkejja is-sitt punti li ġibna illi huma ftit wisq. Chris, forsi l-kummenti tiegħek ukoll. Iva, fimni, kieku martina xi ċardu llum qegħdin ħafna iktar veċi milli qegħdin bħalissa żgur, jiġifieri m'għandux tort. Għax da żball jista' jagħmel, però llum ma kien żball tiegħu, ġifieri llum kienet mechanical failure, ġifieri kontu naqa' unlucky. Ġifieri li ma tgħinx. Tara kif qed jipperformi qed inti bħalissa dik il-lack of luck ma tantx kont trida. Kienet Grand Prix fejn stajtu ġibtu a bigger chunk of points. Kont sorpriż l-Alpin ma kienux daqshekk fast. Għax l-Alpin top speeds tagħhom dejjem ikunu ma ta' quddiem, ġifieri ma stajtx nifhem illum, ma stajtx nifhem kif kienu daqshekk batuti fejn is-soltu. Fil-fatt ta' tqis illi trakek bħal daw, eżempju Spa, rajnihom veloċi ħafna. Seta bħażin, jew aħna nafu li f'daw it-tip ta' Grand Prix iġibu, speċjalment ir-rear wings ikunu apposta għal daw it-tip ta' tracker, għandek high speed track ikunu bil-flaps naqra żgħar. Jista' jkun xi ħaġa banali li daw ġabu a certain amount of updates li suppost kienu għaddated il-dat track u ma kienux. Għax other than that daw high speed tracks is-soltu. Pjuttost kedda biex taqbiżhom daw anke bid-DRS is-soltu. Ġifieri kont sorpriż. U kont unlucky għallum, ġifieri. Eżattament. L-aħħar forsi sewwieq li xtaqt nitkellem naqra fuqu illum huwa Zhou illi anki għal gost u l-pjaċir tal-ħabib tagħna u kollega ta' din il-paġna Wayne Micallef l-Alfa Romeo sa fl-aħħar ġabu l-punti u illum iċ-Ċiniż irnexxielu wkoll iġib l-aħħar punt ta' din it-tellieqa illi kapaċi anki jkompli jisaħħaħ l-argument jekk hemm fuq il-konferma tiegħu ma' tim tal-Alfa għas-sena d-dieħla. Biss kien hemm bżonn naħseb anki din iċ-ċaqliqa fil-punti meta tqis illi orajt l-Alfa bħalissa qegħdin is-sitta warahom issa hemm naqa' ta' kalma pjatta imma xorta waħda ma tistax tgħid jista' jiġri fil-ftit li għatfadal Chris. Iva, mifhem il-ħas għadhom naqra mhux qed ngħidlek qegħdin il-bot. Fil-verità ma tantx hemm xi ħafna punti. Mis-sitt post l-Alfa Romeo 52 u l-Aston Martin qegħdin 25 il-ħasbel 30 u l-Alfa Tauri bi 33. Ġifieri considering li fadal 5 races, però mhumiex timijiet li jġibu ħafna punti, ġifieri distak ta' xi 20 punt għalihom ifisser ħafna kamra fil-verità. Narawhom normalment ma' top teams. Ifhimni, ma narax għalfejn għandhom żommu posthom. Fifth place m'għandhomx ċans, jiġifieri bir-ritmu ta' punti li għaddejjin bihom, għalkemm bdew tajbin fil-bidu tal-kampjonat tal-Alfa Romeo, beda mal-ewwel bil-punt żu fil-Bahrain. Jekk msejjer żball. Jiġifieri Bottas kien hemm ċertu aspettattivi li jekk il-karozza tgħinu. Imma huma naqra stak, mis-sixth place l-isfel huma naqra staġnati bħala positions, ma naħsibx li jkun hemm kambjamenti kbar għajr bejn il-ħas u l-Alfa Tauri qegħdin 34 u 33. Eżatt, u laqgħet insemmu l-ħass vera li forsi għal pożizzjonijiet minn numri biss oġbitna ħafna il-qabża illi ħin minnhom għamel Mick Schumacher sewwi ieħor illi jinsab taħt pressjoni biex iżomm is-siġġu tiegħu. Chris, naf li inti wkoll fan kbir ta' Mick Schumacher. X'taħseb? Għand ċans li iżomm postu s-sena d-dieħla fil-grid? Ma naħsibx. Il-fatt li inħalm il-kontratt ta' Academy Driver tal-Ferrari wkoll naħseb li diġà hija clear li irid isib triqtu waħdu. Issa forsi jekk jibqa' mal-Ferrari il-limitations huma dejjem l-istess ġtimijiet sallum kienu jew l-Alfa jew il-Haas. Issa jekk hemm xi ċansijiet ma' timijiet oħrajn illi forsi ma nafux bihom. U kien jeħtieġ li jinħalm il-kontratt minn mal-Ferrari. Ġifieri ħafna rawa naħħat tajs minn mal-Ferrari su kisera rakkomanda fil-verità, inti titqis da għandu management għalih. Qed ituħ il-pariri tiegħu u da jafu li mal-ħass daħal driver li kien ilu sena ma jsuq. Ma kienx hemm momenti fejn jagħmel xi wow ta' forsi 3 Grand Prix, Mick Schumacher, illi kien tajt il-lallum għamel race vera tajba. Fil-Kanada pereżempju? Da jaf il-99% postu mhux ħajżhom mus sena d-dieħla, ġifieri il-fatt li inħalmu mal-Ferrari bħala kuntratt
jiena qaset nifhem illi hemm xi ċans forsi ma' ċertu timijiet illi mhux qed nistennewhom ma nafx. Jew forsi jagħmel sena barra jidħol ma' reserve driver u mbagħad jieħu ċans is-sena ta' wara, ma nafx. Imma ma narax li għandu jżomm postu dis-sena. Sfortunatament joġobni bħala driver, fis-sens ovvjament għax hu minnu. Dejjem kellu growth gradual bil-mod qatt mara kbir hemm min imexxih. U qed dejjem kien hemm dik il-konsistenza dejjem il-fuq, dejjem jimprovja naqra, imma naħseb għall-Formula 1 trid naqra qabża aktar ta' malaj milli fil-fatt tagħmel. Dan huwa t-tieni sena tiegħu ġifieri. Ma rajna xejn fenomenali biex ngħiduha kif inhi. Mela, ħalli nerġu morru lura għal dawk iż-żewġ kummenti illi weġibna fil-bidu fejn kien hemm dik il-ħansejħilek naqra ta' mhux naqra, tmiem anti-climax ħafna fejn kellna dik is-safety car wara l-irtira ta' Ricciardo li waqafet prattikament kollox. Kien hemm insemma wkoll il-possibilità ta' bandera ħamra u mbagħad telqa terġa' tibda għal dawk iż-żewġ laps. Jiena naħseb illi fil-fema tiegħi llum ma kienx hemm deċiżjoni li tista' tittieħed għajr iva kera imma dan it-tmiem ħansejħa laħlu hekk ta' dwejjaq bla sens taħt is-safety car. Chris, x'taħseb? Efhem, ma kienx ta' bandiera ħamra fis-sens il-karozza kienet stationary fil-ġemp. Da kull ma ġara dam il-krem biex jiġbora ġvedaw dak il-ġiex lebs. It-tardja kollox u mbagħad ma kienx hemm ħin. Għax biex janleb jew il-karozzi. Kien biss jekk Mr. Żball kien għatfadax ġiex unlept cars bej Max u x'ismu u Leclerc. Efhem li kera titspiċċa Grand Prix hekk. Fil-verità kieku vera kien hemm dak iċ-ċans ta' at least one lap, għajt forsi bil-slipstream kien jaqbżu jibqa' biha u kien jirbaħa u kienet tkun xi ħaġa kbira. Ma fil-verità ta' supporter ngħid hija kieku kellna ċans, imma fil-verità fimni ma kienx telqa ta' red flag ħabba dak l-accidents, pjuttost nikkritika kif Grand Prix bħal Monza, structure bħal dik, Grand Prix wieħed mill-ikbar fl-istorja u għatem ċertu banalitajiet, sempliċement accident on the side of the track u d-dum ġiex les biex tiġbor karozza. Imma jien dejjem ngħid araw l-stewards u l-mod kif imexxu f'Monaco li huma il-pinnacle tal-stewarding. Dawn huma nies il-marches li hemm f'Monaco li huma top. Ma nistax ngħid kif Grand Prix bħal dawn ma tajtx hemm xi limitation għall-aċċess. Fejn kien hemm sfortunatament irrovina il-gost il-peak tiegħu il-Grand Prix waqqaftu hekk isek anti-climax kif qedna qabel, ġifieri għalhekk biss ħasra ġifieri kieku rebaħ kif kellu jerbaħ b'dak il-one lap. Ma kienx tkun mistħoqqa kont offiċjal biha ma kienx tkun mistħoqqa. Eżattament. Mela, Chris, qabel ma nagħlqu, wasalna wkoll biex nitkellmu ftit fuq Velocity Sports Racing, il-V1 Malta Series bdiet il-ġimgħa li għaddiet. Inti din is-sena se tkun qed issuq jidhirli fit-tieni kampjonat. Fit-tieni kampjonat. Ma' min qiegħed. Ħadd downgrade dis-sena, ħadd jew naqa' ċans. Dis-sena qiegħed mal-Alfa Romeo, sena kont mal-Williams. Sa dis-sena qiegħed mal-Alfa Romeo. Ma tantx bdejt tajjeb, for a change. Għax bdejna fix-xita ma tantx inħobba. Imma insomma, teammate ġdejtu. Kampjonat ġdid, dis-sena għadna 3 kampjonati differenti għal min ma jafx. Għandna Tier 1, Tier 2 u Tier 3. Kif kulħadd jaf Tier 1 fid-9 ta' flaxija kun nhar ta' 2 u il-Main Championship biex niftehmu. Issa dis-sena nhar ta' ħamis ħajbda jkollna Tier 3 ħajkun fis-7 u Tier 2 fejn jiena ħajbda jkun fid-9. Biddelna naqra żgħira l-format, 18 minutes qualifying u mbagħad 50% race. Biex kemm jista' jkun ovvjament m'għandew mhux iżejjed in-nies hemm barra għax kien hemm nies iridu jarawna ovvjament. Da b'naqra diffikultajiet tekniċi ma konna jżin ġabdu kważi 11 ġieli. Jiġifieri rajna anke minn dak l-aspett ta' viewership fl-aħjar kif nippruvaw nakkomodaw in-nies. Iktar flowing, m'għandekx qualifying 1, 2, 3, ġifieri. Kbirna ħafna bħala familja. Issa nisperaw li dejjem jitlu drivers ġodda ħalli narawhom jimprovjaw. Dejjem nikbru nieħdu biex flimkien. Le, bla dubju, fimni, il-level qed ikompli jiċċertifika kemm hu level tajb il-fatt li din is-sena
hemm 3 kampjonati, ovvjament jiena minħabba l-var impenni speċjalment fuq din il-paġna dis-sena kelli innaqqas imma xorta waħda ifhem qiegħed insegwi u minn hemm anke bis-saħħa tagħkom naf eżatt x'inhu jiġri nfakkarkom ukoll illi l-hot laps li qegħdin taraw il-ħamis ta' qabel it-tellieqa meta ntellaw dak l-artiklu ta' introduzzjoni ukoll jiġu grazzi għal ħafna mis-sewwieqa ta' Velocity Esports Racing fosthom Chris illi wkoll nkunu qed nagħtu naqra promozzjoni aħna sew lil dan il-moviment li dejjem qed jikber kif ukoll wara kollox lis-sewwieqa illi ovvjament ikunu qed isuqu dina dawna il-kampjonati li ser ikompli għada fid-9 bil-kampjonat prinċipali fil-Bahrejn biss infakkarkom illi għada l-appuntament bażikament huwa doppju. L-ewwel fit-8 fuq il-paġna tal-Kamra Sportiva li hija din il-paġna fejn ser ikollna il-programm Mix Zone fejn fih jiena u Clayton Zammit iċ-ċomba se nkunu qed ngħaddu l-kummenti tagħna fuq il-logħbiet li ntlabu l-bieraħ bejn Inter u Torino fil-Kastijaj u ċ-ċomba fuq il-logħba bejn Milan u Sampdoria. U mbagħad fid-9 immorru kollha fuq l-istazzjon ta' Velocity Esports Racing biex naraw Jake Sammut u wix ħajati t-tieni rebħa tal-istaġun lil McLaren fit-tieni kampjonat, anzi fil-kampjonat prinċipali appuntu, u mbagħad il-kampjonati l-oħra isuqu il-ħamis. Wara għada mbagħad l-appuntamenti fuq il-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva sar ikunu t-tlieta għal-ħabta tad-9 miegħi għal-kummenti fuq il-logħba Victoria Pilsen kontra Inter u mbagħad l-erba' fil-għaxija fit-tard ikollna l-programm Mix Zone fejn Clayton Zammit iċ-ċomba se jkun qed jgħaddi l-kummenti tiegħu fuq il-logħba Milan Dinamo Zagabria u mbagħad jirritorna Mark Xkembri il-YouTuber Juventin tagħna fejn se jkun qed jitkellem fuq il-logħba Benfica u Juventus. Bilħaq nfakrukom ukoll li biex tkomplu wkoll tissieħbu fil-YouTube page tagħna il-Kamra Sportiva fejn hemmhekk għandna l-kontenut kollu li qegħdin noħorġu minn ħin għal ieħor sew dawn il-post reactions, il-programmi Mix Zone, il-programmi l-oħra kollha tagħna li jinkludu wkoll il-programm Botta u Risposta fejn nhar il-ħamis ukoll ser inkomplu nitkellmu fid-9 fuq il-Formula 1 darba diskussjoni aktar ġenerali, suppost ser ikollna partitarju ta' Fernando Alonso fuq il-panel qed nistennu wkoll xi risposti dan huwa prattikament il-programmazzjoni li għandna għal din il-ġimgħa. Grazzi Chris tal lejla oġbok tingħaqad magħna, grazzi lilkom ukoll tal-li segwejtuna mela l-appuntament tagħna magħkom huwa għal-għada fit-8 għall-programm Mix Zone u mbagħad kif jispiċċa tal-programm naraw naqra x'ser jiġri fil-Bahrejn fit-tieni tellieqa tal-kampjonat prinċipali tal-V1 Malta Series ta' Velocity Esports Racing illi Chris kien qed jirrappreżenta. Ħudu ħsieb u l-kumplament tas-serata tajba l kulħadd. Ciao ciao.